Dar Malta fi Brussell tilqa' ir-rappreżentanza permanenti ta' Malta għall-Unjoni Ewropea u l-Ambaxxata ta' Malta għall-Belġju u l-Lussemburgu. Kamra fis-sular tal-Ambaxxata hi dedikata għall-librerija ta' kotba bil-Malti għat-tfal u l-adolescenti. Il-librerija saret b'inizjattiva tal-Ambaxxata u ilha miftuħa sena u 4 xhur. L-Ambaxxatur Clint Tanti spjega li xahar wara l-ieħor il-kotba li huma kollha bil-Malti żdiedu permezz ta' donazzjonijiet minn awturi, pubblikaturi, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Aġenzija għall-Litterizmu. Fil-fatt issa għandna librerija fejn għandna kif għadd madwar 1000 ktieb. Il-librerija qed tintuża u xi ħaġa li għallimna jtina pjaċir enormi meta tidħol tifla jew tifel għal xi raġuni pereżempju konsulari l-ambaxxata u toħroġ f'idea bi ktieb u taqrah u mbagħad terġa' tiġi lura u tbidlu ftit ġimgħat wara mal-ġenituri tagħha. Żied jgħid li din l-inizjattiva hija pass importanti f'sensiela favur il-promozzjoni tal-lingwa Maltija fost il-Maltin fil-Belġju. TVM News staqsa lill-Ambaxxatur Tanti jekk ulied Maltin li jgħixu Brussell għandhomx iċ-ċans li jitgħallmu l-Malti b'mod strutturat bħala parti mill-edukazzjoni formali. Ulied il-Maltin li jaħdmu mal-istituzzjonijiet għandhom il-possibilità li jibgħatu l-tfal tagħhom ġol iskola Ewropea fejn jiġu mgħallem il-Malti. Jiġifieri f'numru ta' skejjel Ewropej jiġu mgħallem il-Malti hemm għalliema Maltin u fil-fatt għandna 2 ġewwa il-Belġju, 2 ġewwa Lussemburgu. Fl-aħħar ġimgħat dawn l-għalliema ħadmu id fit mal-ambaxxata biex nhar il-ġimgħa saret sessjoni ta' qari bil-Malti. Aktar minn 40 tifel u tifla flimkien mal-ġenituri tagħhom attendew għal din is-sessjoni. L-awtur Trevor Zara ingħaqad magħhom b'mod virtwali u qara silta li kiteb għal din l-okkażjoni. Tfal Maltin fil-Lussemburgu ingħaqdu b'mod virtwali wkoll. Min-naħa tagħhom it-tfal raw u rreċtaw siltiet li kitbu huma stess fuq temi ambjentali. Il-proġett tal-librerija u inizjattivi bħal din is-sessjoni ta' qari huma opportunitajiet biex tfal Maltin fil-Belġju u l-Lussemburgu iħaddmu l-Malti b'mod tajjeb.